Meta fħajtek jiżr u lek dawk kollha li tkun tħobb xi ħadd irid iħallas. X'kont qed naħseb li żomm is-sigriti minni. The sun's hiding, but we're gonna keep moving, surviving. Min ħan nsammi xi xaddej biex wellittu? U wellittu, għax bqajt insistent l-ewwel waħda. Stand up and shout. Ma tafx indunajt meta ħarist lew li għajnejk minni jinbiża u dubi. U ċertu mi beda wkoll. Kifna? Għal-kem ma t-iċtajt li jgħu t-ħarriz lejja, ċertan għajlek. Naftan kollu, għaxin bħalek, Brook. Bħalek jien. Doħu tal-ġustizja. Imma bżoċ kondizjonijiet. Però jkolli ngħid li waqt li bdew ikellmuna kien hemm ċertu biża' fihom. Qishom bdew jaħbulna xi ħaġa. Jekk trid għandek l-aħħar ċans biex tgħid talbaq. Diġà għamilta. L-ewwel ħaġa li nagħmel fil-waħda. Jien kull marit. Kienet ħajja normali, ħajja bħal ħaddieħor.